Il-President Emeritu Censu Tabone beda l-aħħar vjaġġ tiegħu. Fis-sija u nofs ta' wara nofsinhar ħalla għall-aħħar darba residenza f'San Ġiljan kif beda l-korteo li permezz tiegħu t-tebut twassal fil-belt fejn issa jinsab espost tal-pubbliku sal-ġimgħa filgħaxija fil-Palazz Presidenzjali qabel ma s-sibt isirlu il-funeral statali. B'hekk Malta bdiet tagħti l-aħħar tislima tagħha lil statista wieħed minn ulieda li ħalla din id-dinja l-erba' filgħodu. Ċensinu kif kien magħruf ma' ħafna se jindifen forma privata fiċ-ċimiterju ta' Rabat Għawdex li jinsab fil-limiti tax-Xewkija wara li fit-tmiem il-quddiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan immexxija mill-Arċisqof nhar is-Sibt jittieħed b'korteo lejn il-Marfa u jaqsam il-fliegu. Qabel id-difna se ssir ukoll tifkira fi Pjazza Indipendenza fir-Rabat. Mid-dar tal-familja Tabone f'San Ġiljan fi triqtu lejn il-Belt Valletta l-korteo waqaf diversi postijiet fosthom quddiem il-Knisja tal-Balluta li kienet ferm għal qalb Censu Tabone kien jattendi l-quddies. Hemmhekk 4 patrijiet Karmelitani ħarġu mill-Knisja, talbu għar-ruħu u birku t-tebut. Waqfa oħra saret quddiem il-Knisja tan-Nażarenu. Il-korteo waqaf ukoll quddiem il-każini tal-Partit Nazzjonalista f'San Ġiljan u ta' Xbiex. Imbagħad il-waqfa prinċipali quddiem id-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista f'Tal-Pjetà qabel qabad l-aħħar parti tat-triq lejn il-Belt. Delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista mmexxija mill-Viċi Kap Tonio Borġ u mis-Segretarju Ġenerali Paul Borġ Olivier laqat u selmet il-Censu Tabone hekk kif il-korteo wasal quddiem id-Dar Ċentrali bil-karozza tal-mejtin tieqaf għal ftit minuti quddiem il-bieb prinċipali għaċ-ċabċib tal-pubbliku. Preżenti għall-okkażjoni fost il-folla mdaqsa ta' nies li nġabru biex iselmulu għall-aħħar darba quddiem il-kwartieri tal-partit li ċensu tant ħadem fih kien hemm ukoll il-President Emeritu Edi Fenekadami, diversi ministri u deputati u uffiċjali oħrajn tal-Partit Nazzjonalista. Mal-faċċata tal-bini li kienet itajjar il-bandiera tal-partit mezzasta iddendel ritratt kbir ta' Censu Tabone. Malli t-tebut wasal f'Misraħ San Ġorġ imbagħad iddaħħal frentatura tal-palazz fejn wara li kien espost sas-7 ta' filgħaxija issa jerġa' jkun espost il-ġimgħa. Min tal-ewwel li marru jselmulu kien hemm il-President ta' Malta Giorgia Bela segwit mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Imbagħad waslu l-President Emeritu Edi Fenekadami illi miegħu Censu Tabone ħadem mill-qrib ħafna fost l-oħrajn fl-ewwel kabinett li mexxa fl-1987 u ibnu Beppe Fenekadami. In-nies fosthom xi turisti wkoll inġabru minn kmieni f'Misraħ San Ġorġ biex jagħtu l-aħħar tislima lir-raba' President tar-Repubblika. Il-funeral tas-Sibt se jibda b'korteo fl-10 ta' filgħodu mill-Palazz Presidenzjali lejn il-Konkatedral fejn imbagħad issir il-quddiesa preżenti kadavere fl-10:30 u li se tixxandar dirett fuq net-television bħala parti minn programm speċjali iddedikat kollu kemm hu lil Censu Tabone. Wara li tintemm il-quddiesa l-korteo jerġa' jitlaq minn Misraħ San Ġwan fil-Belt lejn il-Monument tal-Gwerra fil-Furjana minn fejn imbagħad is-serbut ta' karozzi jibda triqtu lejn il-Marfa u jaqsam lejn Għawdex biex kif jixraq lil Censu Tabone għawċi jimwielet ir-Rabat wara kollox ikunu l-għawċin li jagħtuh l-aħħar tislima.